Silvio Parnis li ċeġi li 2 minuti mill-aġġornament tiegħu u nirringrazzja lilek Sur President ħanieħu l-kelma l-aħħar darba f'din il-Kamra. Ma nfurmajx laqas il-sħabi għax ma xtaqx ma nħobbx ċerimoni f'dan ir-rigward. Nixtieq ngħaddilek ittra fejn fl-aħħar diskors tiegħi Sur President bħala Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista kontet li fi żmien ftit xhur se nkun qiegħed nirreżenja minn membru parlamentari. Hekk kif illum reġa' beda jiltaqa' l-Parlament wara l-waqfa tas-sajf permezz ta' din l-ittra qiegħed nagħti r-riżenja tiegħi minn membru parlamentari. Wara aktar minn 12-il sena nservi f'din il-Kamra u wara li qabel servejt għal 4 snin fil-Parlament Ewropew. Gburi bis-servizz li tajt fl-aqwa tal-ħiliet tiegħi bħala Prim Ministru għal darbtejn, kap tal-Oppożizzjoni għal darba u membru parlamentari għal 3 darbiet. Gburi li għal 2 minn dawn il-leġislaturi kont mobbi bir-responsabbiltà tal-ikbar numru ta' voti li qatt kellu membru ta' din il-Kamra. Fil-waqt li min natura tiegħi dejjem xtaqt nagħmel aktar u aħjar, nevita l-iżbalji u nagħmel ferm aktar bidliet, kuntent li kkontribwixxejt biex pajjiżna llum jinsab aħjar u f'qagħda aktar b'saħħitha milli qatt kien biex jilqa' l-isfidi. Nirringrazzja lilek, lill-predeċessuri tiegħek, Sur President, u l-istaff tal-Parlament għall korteżija li dejjem urejtu miegħi. Grazzi, Sur President.